Fuq ir-radju tiegħu waħdu ma jmeriħħat, il-kap nazzjonalista Adrian Delija tkellem dwar il-mozzjoni approvata unanimament fil-Parlament dwar l-emerġenza fil-klima. Għall-emendi mresqa mill-Gvern biex jittieħdu l-miżuri u azzjonijiet idoni kontra l-effetti u l-impatt tat-tibdil tal-klima, Delija kien negattiv u dan anke wara li vvota favur il-mozzjoni. Xi tibbiddel jdawwar il-mozzjoni tagħna biex irrendiha mingħajr snin. Il-kap tal-oppożizzjoni nfex f'dadija kontra l-Gvern dwar l-ambjent, anke jekk id-deputat tiegħu Jason Azzopardi kien tkellem ħafna dwar il-heavy fuel oil, li fl-2011 kien approvat minnu l-kabinet li kien jifforma parti minnu biex jintuża tħaddim tal-power station ta' Dellemara. Dal-Gvern m'għandux imqar vina waħda ġademmu illi qed tisma' ħana xi ħaġa tajba. Għaxi tajba? Il-Gvern mhux vera jemmen. Mhux vera jemmen illi għandna nisalvagwardjaw l-ambjent. Dawn id-dikjarazzjonijiet jikkontrastaw bil-kbir ma' dak li qal il-Gvern fil-budget imressaq għas-sena d-dieħla fejn mistenni adotta sensiela ta' miżuri ambizzjużi bla preċedent favur l-ambjent. Fost dawn hemm li jiżdiedu l-ispazji miftuħa bħal Park Nazzjonali ta' Taqali u l-proġett ta' forestazzjoni fosthom dak ta' Birzebbuġa. Adrian Delija mbagħad tkellem dwar l-edukazzjoni u qal li l-istudenti Maltin u Għawċin qed iħallu l-iskola kmieni. Għandna fost l-ar riżultati fl-Ewropa f'dawk li huma l-school leavers. Dak li qal Delija jmur għal kontra ta' dak li qalet lista ta' indikaturi li ħarġet l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li sostniet li matul is-sena li għaddiet pajjiżna naqqas b'aktar minn 3% ir-rata tal-persuni li qegħdin iħallu l-iskola kmieni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.